Ix-xogħol fuq il-proġett tal-Kappara kompla għaddej ġmielu hekk kif bdiet tiġi asfaltata t-tieni karreġġjata tal-pont tal-Kappara. Ix-xogħol ta' asfalt fuq il-flyover min-naħa ta' San Ġwan mistenni jintemm fil-jiem li ġejjin. Il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta James Piscopo qal li hekk kif inwiegħed iż-żewġ pontijiet se jinfetħu għat-traffiku qabel tiftaħ l-iskola. Kristabel Duka, l-Assistant Project Manager, qalet li x-xogħol miexi skont kif skedat. Bħala flyovers ġejjin fl-użu tagħhom it-tnejn li huma kif kien skedat sa fil-jiem li ġejjin sal-aħħar ta' din il-ġimgħa u bħala proġett għadu on track u mistenni jkun lest sal-aħħar ta' din is-sena kif kien pjanat. Sakemm tibda l-iskola iż-żewġ flyovers ħajkunu għadin fl-użu tagħhom. Hija qalet li biex jiġi assigurat li x-xogħol ikun ta' kwalità saru għatta testijiet kemm fuq l-apparat li qed jintuża kif ukoll fuq l-asfalt u l-konkos. Qalet li jekk mit-testijiet li jsiru jirriżulta li l-materjal mhuwiex ta' kwalità, dan jintbagħat lura. Żiedet li f'każ li t-testijiet ma jaqblux, tkun persuna indipendenti li tiddetermina jekk dak il-materjal mibgħut għandux jintuża jew le. Duka spjegat ix-xogħol li qed isir fuq it-tieni karreġġjata. Bdejna x-xogħol ta' asfaltar fuq il-bridge ta' naħa ta' San Ġwan, bħalissa qed nagħtu l-ewwel layer ta' asfalt fejn eventwalment ħajkun hemm żewġ layers oħra li ġejjin mogħtija. Wara l-test tax-xogħol kollu ta' asfaltar issir ix-xogħol taż-żeba biex eventwalment nkunu nistgħu niftħu l-bridge. Qalet li qabel beda x-xogħol fuq dan il-proġett li għandu lan li jtaffi t-traffiku f'din iż-żona, kien hemm sena ta' pjanar li matula ġew deċiżi rotot alternattivi u kif se jkun qed jgħaddi traffiku fl-inħawi bl-iskop li l-inkonvenjent tas-sewwieqa jkun mill-inqas. Supervisors fuq il-post għalunna li dan kien fattur importanti biex f'ħafna okkażjonijiet ġiet evitata konġestjoni kbira ta' traffiku. Żied jgħid li fuq il-post kienu jinżammu żewġ trakkijiet ta' towing, wieħed tal-karozzi żgħar u ieħor għal vetturi kbar biex f'każ ta' ħsara jitneħħew mill-ewwel minn nofs ta' triq. L-ewwel flyover tal-Kappara nfetħet fil-bidu ta' Lulju li għadda 6 ġimgħat qabel iż-żmien antiċipat. Il-proġett kollu li se jiswa għal 35 miljun euro b'kofinanzjament Ewropew mistenni jkun lest kollu sa tmiem din is-sena.